l-erba' tat-tieni ġimgħa tar-Randan. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 20, versi minn 17 sa 28. F'dak iż-żmien huwa utiela lejn Ġerusalemm, fit-triq Ġesu sejjaħ l-12 weħedhom madwaru u qalilhom: Araw, issa aħna tilgħin Ġerusalemm u bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba. Dawn jaqtawilu għal-mewt, jerħuh f'idejn il-pagani biex jiddieħku bih u jagħtuh is-swat u jsalbuh u fit-tielet jum iqum. Imbagħad resqet lejh ommu liet Zebedew flimkien ma' wlieda u nxteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid? staqsija. U hi qaltlu: Ordna lil dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġeb: Ma tafux x'intom titolbu? Għandkom ħila tixorbuh il-kalċi li se jkolli nixrob jien? Għandna, qalulu. Il-kalċi tiegħi, qalilhom, tixorbuh iva, imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa li nagħtiha jien, imma hi għal dawk li għalihom hi mħejjija minn missieri. L-10 l-oħra meta semgħu dan inkurlaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: Tafu intom fost il-pagani il-kapijiet qegħdin biex jikkmandawhom u l-kbarat biex iħaddmu fuqhom is-seta. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom, u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-sir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu f'widba għall-kotra. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ġesu għamel xi ħaġa li wieħed ma jistennijiex. U għaqqad l-awtorità mas-servizz u s-sagrifiċċju, l-offerta tal-ħajja tiegħek għal benefiċċju tal-oħrajn. L-awtorità mingħajr l-imħabba b'sagrifiċċju hi brutali u egoistika. Il-kalċi li kellu f'moħħu Ġesu kien wieħed qares u li jinvolvi s-salib. X'tip ta' kalċi għandu f'moħħu l-mulej għalina? Għal uħud mill-Apostli dan il-kalċi kien jikkonsisti f'sofferenza fiżika u t-taqbida ħarxa tal-martirju. Imma l-ħafna minna jikkonsisti fir-rutina twila tal-ħajja nisranija, fid-doveri u fis-sagrifiċċji li tirrikjedi, diżappunti, taqbid u tentazzjonijiet. In-nisrani irid ikun lest li jħalli ħajtu fil-martirju u jkun lest li jmut għalih innifsu kuljum fis-sagrifiċċji żgħar u kbar li jkun hemm bżonn jagħmel. Inti lest li tagħmel dan u li sservi lill-oħrajn fuq l-istess passi u eżempju tal-imgħallem tagħna Ġesu? Mulej Ġesu, għamilni għaddej fis-saltna tiegħek, għaddej li jaf iħobb u jservi lilek u lill-oħrajn aktar milli jfittex li jkun maħbub u servut mill-oħrajn. Ħeġġeġ lill-qalbi bin-nar divin tiegħek ħalli nkun nista' nagħti minn innifsi b'ġenerożità u nservi lil kulħadd bil-ferħ b'imħabba lik. Amen.